Ballerini, kwikeb, siġar tal-miliet, figuri mill-presepju u dekorazzjonijiet festivi huma fost is-simboli li se jżejnu l-faċċati ta' sitt kartolini li ntażlu mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fl-okkażjoni tal-Festi tal-Miliet u tal-ewwel tas-sena. Id-diżinji huma frott it-talent artistiku ta' sitt studenti li attendu l-kulleġġ San Thomas More u li fi ftit snin oħra se jkunu f'ħafna djar f'Malta u lilin b'messaġġ ta' awguri mill-Prim Ministru f'Amiltu. Bajnihom jixxelu b'entużjażmu kbir, iċkejknin ispjegaw ma' dan l-istazzjon il-kunċett ta' tpinġijiet tagħhom u l-messaġġ li jridu jwasslu. Waqt il-lezzjonijiet tal-arti konna għamilna fuq Edgar Degas li kien iħobb ipenġi ħafna ballerini u isni ġejt inspirata bix-xogħol tiegħu u ddeċidejt nagħmel ballerina. I painted Jesus when he was born and I chose this because it represents joy and peace. Kontet nqeleb biex nara u rajdin u vera ġbitni allura ħadd idejat minna u għamilt dots u jgħidula pointillism. Mela pinġejt Christmas tree għax għalija dik tfisser li għandek familja maquda u għandek l-ornamenti ta' fuqha ġifieri suppost ikollok familja maquda u għalija ekki għalhekk tfisser. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-abiltajiet ta' tfal li qal kif qed juru l-ħiliet kreattivi tagħhom billi jaġnu dak li huwa verament sinifikattiv għalihom f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Martu Michel qalet kif kienet ix-xewqa ta' żewġa li din is-sena jintażlu tfal minn dan il-kulleġġ li fetaħ il-bibien tiegħu is-sena l-oħra u qed jilqa' fih danu studenti li jixtiequ jisfruttaw il-potenzjal artistiku tagħhom. Hija skola pjuttost ġdida imma li qed tagħti wkoll ċans lil ħafna talenti li għandna f'pajjiżna biex it-tfal tal-futur il-ħajja mhux jarawha biss fil-negattività tagħha, fiċ-challenges li toffrilna, imma t-talenti li għandna ġo fina noħduhom, noħorġuhom u nużawhom biex ikollna ħajja pożittiva aktar il qudiem. Il-kartolini tal-Prim Ministru mhux biss jmorru fid-djar Maltin u Għawċin għand ambaxxaturi u entitajiet pubbliċi imma wkoll għand Prim Ministri u Presidenti minn madwar id-dinja. It-tfal kollha li ħadu sehem fil-kompetizzjoni ingħataw ċertifikat għall parteċipazzjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.